Denilson Manikaro ta' 21 sena baqa' jinżamm arrestat wara li ttella l-qorti mixli li fil-21 ta' Diċembru li għadda għal ħabta ta' statin ta' filgħodu tan-nar li l-karozza pparkjata f'Ħal Tarxien. Fil-qorti nstema kif fuq dan ir-reat kienet infetħet inkjesta u minna rriżulta li l-karozza li nħarqet kienet ta' membru tal-Korp tal-Pulizija u kif dan ir-reat seta' jidher minn kameras tas-sigurtà li kienu fil-viċin. Ġi spjegat li minn dawn il-kameras raġel der li sofra xi ħruq f'idejh meta mar biex qabad il-vettura blajter. Il-pulizija komplew isegwu lir-raġel minn diversi kameras tas-sigurtà fejn dan der jidħol vettura ta' tip Volkswagen Polo li kellha bosta karatteristiċi partikolari. Din l-informazzjoni għenet biex jiġi identifikat is-sit tal-karozza li allegatament kien Denilson Manikaro. Minn hemm huwa ġie arrestat u fi ħwejġu stabet iċ-ċavetta tal-karozza li deret fir-reat u li fiha l-pulizija sabet madwar 12 il-gramma kokaina fi qratas. Fl-interrogazzjoni tal-pulizija l-imputat ammetta li ħaraq il-vettura u l-pulizija nnotat ukoll ħruq ma' idu simili għal dak li sofra r-raġel li der fuq il-kameras tas-sigurtà. Manikaro ċaħat li rid jaħraq karozza tal-pulizija iżda irrifjuta jgħid ta' min rid jaħraq. Abdul Wahad al-Assawad ta' 33 sena mill-Libja inżamm arrestat wara li ġimix li bi violenza domestika u ġie akkużat li beżza lill-eks sieħba tiegħu li se tintuża violenza kontrija u għeddita permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni virtwali. Fil-qorti l-Maġistrat Neville Camilleri staqsa lill-imputat kif se jwieġeb u qallu li huwa ħati iżda mhux għall-akkużi kollha. Għalhekk il-qorti maċċettax it-tweġiba tal-akkużat. Meta d-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba li l-akkużat jista' jipprova jitkellem ma' xi xhieda f'dan il-każ u minħabba li hemm ir-riskju li jaħrab mill-pajjiż. Il-qorti rifjutat it-talba l-ħelsien mill-arrest għaliex ma kienx konvinta li l-akkużat se jimxi mal-kundizzjonijiet tal-qorti. Mara ta' 52 sena li 8 snin ilu sofrit minn diżabilità wara li kienet f'karozza tal-linja li ħabtet f'bib il-bombi rebħet madwar 18,000 euro f'danni. Hija kienet waħda minn 26 persuna li fl-2012 kienu abbord karozza tal-linja tal-kumpanija Arriva li tilfet il-kontroll u kkawżat kaos ta' bib il-bombi. Mal-impatt il-mara taret minn fuq is-sit tal-karozza tal-linja u ntilfet minn sensija. Fil-qorti ħareġ kif Transport Malta kienet responsabbli għall-iżbalji tax-xufier u għalhekk din imħarka. Il-qorti ordnat biex isomma lil vittma tingħata mill-kumpanija Mapfre Midilsi li hija l-kumpanija tal-assigurazzjoni ta' Transport Malta. Raġel 24 sena mis-Siġġiew inżamm arrestat wara li ġie mixli li weġġab mod ħafif lil ommu u għeddet lil oħtu f'żewġ argumenti separati. Huwa kien akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika bi kliem oxxen, kif ukoll li kiser kundizzjonijiet imposti fuqu aktar qabel mill-qorti. Iż-żagħżugħ li jgħix fl-istess dar ma' oħtu u ommu ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih.